Huwa evidenti li l-Prim Ministru ma jafx x'inhu jiġri madwaru u għalhekk qed jibqa' jikdeb u jxerret il-fake news. Roberta Bela jispiċċa anki għarraq dwar l-ordni inizjali li tat l-imħallef Miriam Heyman biex l-ispot ta' propaganda li tqassam minn Kastilja ma jixxandarx fuq il-PBS. Barra l-Parlament baqa' jikdeb anka dwar Net Media. Meta kien hemm korrispondenza li turi ċar illi dan l-istazzjon ma ħallebda flus għax qatt ma xxandar dan l-ispot politiku b'wiċċ il-Prim Ministru. Ħatamel apoloġija l-misinformazzjoni li tajda l-għodu. Xandartu spot biħla 500 euro. Din misinformazzjoni, Prim Ministru. Tu mandat ta' inibizzjoni biex ma tixxandarx. U llum nibda nifhem kemm il-mandat tal-inibizzjoni qed isir biex il-Partit Nazzjonalista jiffinanzja. L-qorti ħarġet ordni biex dan ma jixxandarx u baqa' jixxandar. Xejn li hemm ordni simili. L-imħallef Miriam Heyman kienet ordnat li tmexxija tal-PBS sabiex b'mod temporanju ir-riklami brabta mal-budget jieqfu jiġu imxandra. Però l-Prim Ministru qed ikompli juri jum wara l-ieħor kif m'għandux rispett lejn il-qorti. Fejn jaqbillu jgħid li għandu fiduċja għamja fil-qorti u fejn ma jaqbillux imeri u jattakka lil din l-istess qorti.